b'223 persuna abbord, dgħajsa tas-salvataġġ tinsab qrib Sqallija fit-tfittxija ta' port sigur. Dan wara li l-Organizazzjoni kkonfermat li l-awtoritajiet Maltin irrifjutaw li joffru l-għajnuna u saħqu li naqsu mill-obbligi tagħhom li jgħinu f'operazzjoni ta' rkupru ta' persuni li jinsabu f'periklu fl-ibħra territorjali Maltin. Il-Gazzetta Malta Today kkonfermat li minn nhar il-ħamis 16 ta' Diċembru l-hawn saru 4 operazzjonijiet tas-salvataġġ fiż-żona Maltija ta' tfittxija u salvataġġ u fost il-223 immigrant abbord hemm 29 mara, 4 minnhom tqal u 8 tfal. Kelliema l-CI saħqu li bħalissa l-membri tal-ekwipaġġ qed jagħmlu minn kollox sabiex jagħtu l-kura meħtieġa lil dawn il-persuni li jinsabu bejn sema u ilma qrib Sqallija. Iżda s-saħħa tagħhom aktar kemm jgħaddi ħin aktar qed tmur għall-ar. L-Organizzazzjoni Ġermaniża qalet li żewġ nisa tqal kienu qed jesperjenzaw uġigħ fl-istonku filwaqt li żewġ persuni oħra sofrew xi ħruq. Fost it-tfal li jinsabu abbord tifel minnhom għandu idu miksura u ieħor għandu supaħ miksur. Oħrajn kellhom jiġu kurati għall-ipotermija. L-organizzazzjoni saħqet li meta talbet għall-għajnuna ta' Malta kellhom il-bib magħluq f'wiċċhom bl-ispjegazzjoni tkun li l-pajjiż mhux pożizzjoni li jipprovdi post ta' sigurtà għal aktar immigranti. L-Organizzazzjoni Ġermaniża qasmet id-dispjaċir tagħha għan-nuqqas min-naħa tal-Gvern Malti li m'għamel assolutament xejn sabiex jgħin lil dawn l-immigranti li jinsabu fil-periklu f'nofs ta' baħar.